George De Giorgio, wieħed mit-tlet imputati dwar il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, kien miftiem biex imur jistat ma' ħabib tiegħu dakinhar tad-delitt, iżda dan ma tfaċċax. Dan ħareġ mix-xhieda ta' Miguel Caruana li miegħu kien miftiem De Giorgio meta llum komplet il-kompilazzjoni fil-każ kontra George De Giorgio ta' 55 sena magħruf bħala iċ-Ċiniż, hu Alfred De Giorgio ta' 53 sena magħruf bħala l-Fulu u Vincent Muscat ta' 55 sena magħruf bħala il-Koħħu. It-tlet irġiel li jinsabu akkużati fost oħrajn bil-qtil u konfoffa fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li seħħ fis-16 ta' Ottubru tas-sena li għaddiet. Għal darbohra tliet imputati twassu l-qorti taħt sigurtà kbira u spikkat il-preżenza qawwija tal-pulizija kemm ġewwa kif ukoll barra l-awla. U din il-Maġistrat Claire Staffraġ Caruana qal li dakinhar tad-delitt u kien suppost sejjer jistat ma' George De Giorgio, iżda dakinhar kien ċempillu u qalu li għandu bżonn top-up għall-linja tat-telefon ċellulari. Caruana xiet li juxtara top-up card baraxa biex jikxef il-numru u batu lil De Giorgio permezz ta' messaġġ u qal li top-up kien għal numru mal-kumpanija Vodafone li mal-linja allegatament intużat biex jintbat is-sinjal li sploda il-bomba li qatlet lill-ġurnalista. Mort il-Marsan nistennih, ċempiltlu u ma weġibnix. Mbagħad mort nistenna u ħadd kafe fil-klab tar-regatta u dak il-ħin bat li messaġġ li mhux ġej u allura mort għax-xogħol xehed Caruana fejn qal li hu u De Giorgio kienu ta' spiss imorru jistadu. Xedet ukoll koppja li tgħix qrib il-familja Caruana Galizia. Il-koppja li l-identità tagħha mhux qed tixxandar fuq qorti tal-qorti qalet li kienu raw karozza suspettuża parkjata qrib ir-residenza tagħhom fil-jiem ta' qabel id-delitt. Il-vettura ma deriċ aktar fl-inħawi wara li seħħet l-esplużjoni. Ir-raġel qal il-persuna li kien hemm fil-karozza kienet ta' karnaġġjon skura qisu Libjan jew Arbi. Xedu wkoll diversi uffiċjali tal-pulizija li kienu fuq il-post dakinhar tad-delitt. Dawn sostanzjalment ikkonfermaw ix-xhieda li taw l-investigaturi fil-bidu tal-kumpilazzjoni f'Diċembru li għadda. Il-kumpilazzjoni mistennija tkompli il-ġimgħa d-dieħla. Sadattant l-avukati tad-difiża almentaw li l-klijenti tagħhom mhux qed ikunu trattati bħal persuni oħra miżmuma fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-ispetturi Keith Arnaud u Kurt Zara, assistiti mid-deputat Avukat Ġenerali Philip Gallia Farrugia. L-avukati William Kuxkiri u Marta Muscat qed jassistu lil Alfred De Giorgio, l-avukat Giuseppe Sultana qed tidher għal George De Giorgio, filwaqt l-avukat Martin Fenek qed jidher għal Vincent Muscat. L-avukati Jason Azzopardi u Tharis Komodini Kakija qed jidhru parte ċivile għal familja Caruana Galizia.